Il-ħatra ta' Prim Ministru ġdid mistennija twassal ukoll għal bidla fit-tmexxija tal-Armata ta' pajjiżna. L-indikazzjonijiet huma li d-Deputat Kmandant Mark Mallia li jgawdi l-fiduċja tal-Prim Ministru Robert Abela se jkun promoss għal brigadier u bekk jieħu fidejh it-tmexxija tal-Armata, manuvra li ħafna soldati diġà qed jitkellmu dwarha. Mark Mallia ilu snin qrib il-familja Abela fil-fatt huwa serva bħala aide de camp jew aħjar assistent personali ta' missier Robert Abela, il-President Emeritus George Abela meta kien f'din il-kariga. Jekk dan it-tibdil jidħol fis-seħħ, Mark Mallia jkun komplatila r-ranks tal-Armata sal-quċċata brata impressjonanti kemm ilu l-Partit Laburista fil-Gvern. Fil-fatt, sa' Settembru 2012, Mark Mallia kien għadu maġġur. It-tibdil li sar fiħdan l-Armata wara li l-Partit Laburista ħal gvern fideħ kien ġie kundannat mill-Ombudsman li f'investigazzjoni li wettaq sab li kien hemm aktar promozzjonijiet milli kien hemm postijiet vakati. Iddikjara wkoll li ma kellux il-komfort li s-selezzjoni tal-uffiċjali ma saritx bil-mod kif suppost, kif ukoll il-proċess ta' selezzjoni sar b'mod li mhux professjonali u li ma laħaqx ir-rigorożità neċessarja. Tantu hekk li l-Ombudsman kien ittimbra li l-proċess ta' għażla sar biex jatti l-għażla li kienet diġà deċiża u li l-proċess ta' għażla jonqos mill-integrità u ħoloq inġustizzja fil-konfront ta' kandidati oħra.